Kif aħna tfal? Jiena u Sonja tajba ħafna. Rġejna tqajna llum bħas-soltu biex flimkien inkunu nistgħu naqraw xi kliem u sentenzi bil-Malti. Illum għandi għalikom is-set 4.1 fejn fih se naraw kliem illi jkollhom l-aħħar żewġ tittri illi huma konsonanti fejn xulxin. Mela, ħanibdew bħas-soltu tfal. Mela, jiena se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Għalikom tfal. Żejt, żejt. Bank, bank. Falz, falz. Forn, forn. Gost, gost. Xejn, xejn. It-tieni pass tfal. Jiena se ngħid il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes miegħi imma mbagħad il-kelma se taqrawha intom ukoll. Żejjed, bank, falz, forn, gost, xejn. It-tielet pass bħas-soltu. Jiena se nurikom il-ħsejjes, intom se tgħidu l-ħsejjes ġo qalbkom u taqraw il-kelma wkoll. Sejrin tajjeb ħafna tfal. Issa għandi il-kliem għalikom infakkarkom li l-aħħar żewġ kelmiet ikunu minn tas-set li kellna d-darba l-oħra, jiġifieri set 3.3. Tlaqna tfal. Tajjeb ħafna tfal. Issa ejja naraw is-sentenzi flimkien. Tajjeb ħafna tfal u naf illu kull ma tmorru qegħdin iktar issejru tafu taqraw sakemm nerġgħu niltaqgħu. Sakka tfal!